In-numru ta' residenti f'Malta li għandhom għarfien tal-lingwa Ingliża qabeż lil dawk li għandhom għarfien fil-Malti, anke jekk id-differenza mhix waħda kbira, filwaqt li 96% ta' dawk residenti f'Malta jafu jitkellmu bl-Ingliż u ma' 90.4% dawk li jafu jitkellmu bil-Malti. Dan jirriżulta minn statistika pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li titratta l-ħiliet b'mod ġenerali u li titratta wkoll il-ħiliet fil-lingwi. Wara l-Ingliż u l-Malti, persentaġġ pjuttost għoli wkoll jiġi l-għarfien tal-lingwa Taljana b'62%. Dan il-persentaġġ imbuttat il fuq kemm minn numru għoli ta' Maltin li jafu l-lingwa Taljana, jiġifieri kważi 68%, u magħhom ftit inqas minn 47% ta' persuni mill-Unjoni Ewropea li jgħixu Malta u jafu l-lingwa Taljana. L-istħarriġ juri li hemm dikotomiji partikolari fl-għarfien tal-lingwa Ingliża u anke dik Maltija li tvarja ġeografikament skont l-età u anke skont il-livell tal-edukazzjoni. L-akbar differenza hija mmarkata fost dawk b'edukazzjoni terzjarja fejn 14.8% aktar jafu l-Ingliż mill-Malti. Hawnhekk huma 85% li għandhom għarfien tajjeb tal-Malti u ftit inqas minn 100% li għandhom għarfien tajjeb tal-Ingliż. Id-distrett tat-Tramuntana tal-pajjiż li jinkludi lil San Pawl il-Baħar għandu aktar nies li jafu Ingliż mill-Malti, kif hemm ukoll fiż-żona tat-Tramuntana tal-Port li jinkludi lokalitajiet bħal Taslima u San Ġiljan. Apparti Italjan, persuni minn pajjiżi mill-Unjoni Ewropea li jgħixu Malta għandhom għarfien tal-Franċiż b'21.9% u l-Ispanjol b'26.2%. Fost persuni li qed jgħixu Malta u huma minn barra l-Unjoni Ewropea kważi 44% jafu l-Malti, 18.9% jitkellmu bl-Arbi u 16.9% jafu l-Filippin. Minkejja li f'kull professjoni l-Malti u l-Ingliż huma mitkellmin l-aktar dawk li għandhom kariga ta' managers jitkellmu aktar bl-Ingliż milli bil-Malti, dan hekk kif fil-waqt li kważi dawk kollha li għandhom impjieg f'din il-kariga jitkellmu jew għandhom għarfien tal-Ingliż huma 80% li jafu l-Malti. Intant dan l-istħarriġ tal-NSO staqsa x'inhuma l-ħiliet ġenerali tal-Maltin bl-aktar ħiliet komuni jkunu dawk li jitrattaw għarfien bażiku tal-kompjuter u ħiliet interpersonali, jiġifieri li jmexxu tim jew li jassistu lil pubbliku jew klijent. Ħiliet oħra li semmew kienu l-koordinament tal-attivitajiet, tmexxija u motivazzjoni ta' oħrajn u l-loti ta' assistenza medika bażika. L-irġiel kellhom sehem akbar minn nisa f'ħiliet relatati ma' kostruzzjoni, agrikoltura, sajt, għodot u makkinarju, filwaqt li n-nisa kellhom sehem akbar fl-assistenza, il-kura u l-komunikazzjoni.